Meta tlieta filgħaxija fuq dan l-istazzjon kienet diskussa l-prostituzzjoni, il-gentlemen's clubs u it-traffikar uman, fuq il-programm ġdid Stat ta' Fatt is-Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riformi Giulia Farrugia Portelli qalet li waqt il-konsultazzjoni pubblika li għaddejja sal-aħħar ta' dan ix-xahar dwar riformi f'dawn il-kwistjonijiet sansitra anki min iġġib in-nisa biex jagħmlu l-pjaċiri resqu il-qudiem. Il-pimp li jixtieq ikun jaf fejn se naslu jekk aħna hux se nagħlqu il-massage parlors. Jekk, pereżempju, l-argument li l-tfajlit tiegħu jindukrom tant tajjeb, li anke jekk sejra tixtri jrid imur magħha biex żgur ħadd ma jagħmilha xejn. Waqt il-programm ġew diskussi idejat favuru kontra r-regolarizzazzjoni tal-prostituzzjoni li f'pajjiżna mhix illegali iżda huwa it-tlajjar u l-brieder li huma kontra il-liġi. Bl-idejat ta' bosta qdiet li jaħdmu favur id-drittijiet tan-nisa huma magħrufa, is-Segretarju Parlamentari aċċennat li l-konsultazzjoni xorta m'għandix għammat u tistenna idejat differenti minn kwalunkwe persuna. Fost l-oħrajn il-Gvern tistenna wkoll ħsibijiet il-Knisja dwar dan. Kurzità, il-Knisja batitlek il-pożizzjoni uffiċjali tagħha dwar il-prostituzzjoni? Sissa għadna le, però il-konsultazzjoni hija miftuħa sal-aħħar ta' dan ix-xahar sal-31 ta' Ottubru u jiena nistenna wkoll li kif ġara u seħħ f'riformi oħra il-Knisja tagħti l-input tagħha f'dan ir-rigward. Is-Segretarju Parlamentari qalet ukoll mindu tnediet il-konsultazzjoni saru anke rapporti ta' irregolaritajiet fejn l-awtoritajiet ħadu azzjoni. Bir-riforma proposta pajjiżna mistenni jkollu strateġija kontra traffikar tal-bnedmin, hekk kif din ir-riforma pjanata għandha lan li toffri ħarsien lil persuni vulnerabbli minn diversi forom ta' sfruttament. Meta kienet tnediet din ir-riforma l-konsultazzjoni aktar kmieni x-xahar li għadda kienet qal li tlajjar marbut mal-prostituzzjoni mhux mistenni jibqa' reat kriminali u għalhekk persuna li tagħmel dan l-att flok tmur il-ħabs se tibda tingħata l-għajnuna neċessarja biex issib xogħol dinjetuż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.